Insellmilkom programmi ieħor Kuxjenza. Grazzi lil dawk kollha li jtuni reazzjonijiet għal programmi u li tibatuli fuq il-Facebook ta' Kuxjenza napprezza ħafna. Illum suġġett li jolqot il-ħafna nies jolqot li ma jolqot il-popolazzjoni kważi kollha. Il-peace minnu irqiq u forsi jixtieq iżid il-peace minnu qawwi u jixtieq inaqqas. Però illum għandi mistiedna li ċertament sejtuna reazzjonijiet tagħhom anke mill-esperjenza personali tagħhom. Miegħi fl-istudju illum għandi lil Tristan Fenech li naħseb huwa l-ewwel darba li qed tidher fuq televiżjoni, issa mbagħad ngħidu min inti, il-Mirjana Ferrito, lil Ritjen Zara li hija life coach u lil Tamara Xahid illi wkoll naqset mill-peace. Imma ħanibda bl-istorja. Tristan Fenech ftit ta' żmien ilu kien jiżen 120 kilo. Ħanaraw ftit, naqas 125 kilo u kien jiżen il-fuq minn 200 kilo. Imma biex tifhmu aħjar, ħanajt id-direttur juri biċċa żgħira dan il-filmat, ħalli naraw eżatt kif kien. Issa, dan huwa Tristan Fenech illi kien jiżel il-fuq minn 200 kilo. Tristan qiegħataw, ġifieri ħa nitkellem ftit ma' Tristan. Tristan, dak huwa inti ftit ta' żmien ilu. Spjega li eżatt kemm kont tiżen. Naf li fuq 200. 220 kilo. 220 kilo. M'hemmx għalfejn ġifieri tkun xi għaref biex tara li inti inkredibbli biex tibqa' tagħmel dak l-eżerċizzju b'dak il-peace kollu u llum kif inti llum. Mela, għaliex iddeċidejt illi tbiddel ħajtek u tbiddel kemm in-numru tal-miżin? Ma kienx faċli. Għadni żgħir, għandi 27 sena, dak il-peace kelli triq waħda. Jew nibda xi ħaġa jew imut. Ma stajtx nibqa' serek. Kelli l-mami dejjem tippuxjani u tfajla tiegħi dejjem jgħiduli tibda xi ħaġa. Iċ-cherry on the cake kienet mort sqallija, mort mal-familja, morna park u ma nistax nitla' r-rajts. Nagħmel sija fil-queue, nitlemmek u jgħidli int ma tistax għax għandek il-peace qawwi. U dik hija heartbreaking. Nżilt qed jiena rrid nibda xi ħaġa. Bdejt nagħmel bdejt id-dieta, għamilt il-fasting, u bdejt nara l-miżin nieżel bis-saħħa. U minn hemm komplejt illum il-ġurnata u jgħid kif jgħid. Għaliex qed li jew nibqa' sejjer kif jiena u nipprova nonqos jew immut, għaliex qed li hekk, għaliex qed li mill-ħsibtek ħadd tmut? Hekk bdejt inħoss, la norqod billej u ġieħ kullimkien, nifs qawwi, ma kienx faċli. Bil-fors kelli nagħmel xi ħaġa. Kellek problemi ta' saħħa? Laqqa xejn. Ma kellix imma kienu se jiġu fil-viċin. Bdejt inħosshom li se jiġu fil-viċin. Fejn l-iktar li kont tħossok dbati? Ma kien ikolli uġi hawnhekk f'sidri, qatt ma ċċekkjaj tabib, kieku ċċekkjaj tabib ma nafx kien jgħidli u saqajja kienu tinbagħti ħafna, kelli ħafna peace fuq saqajja. X'inhuma jekk jkolli nieħdok lura l-iktar mumenti li weġġajt anke emozjonalment? Nissaw tarom jitmejlu bik, għaddejt minn ħafna u nies weġġawk bi kliemhom. Għax tkun qawwi fil-peace, għaddejt minn ħafna żmien hekk. X'tib ta' kliem imma pereżempju? Jgħidulek hu ara dak kemm hu oħxon daqsix fih, ma ssibx ħwejjeġ tmur biex tixtri ħwejjeġ jgħidlek m'għandekx għax inti oħxon. Allura heartbreaking dik. U kien hemm xi nies oħra li qalulek kummenti dispreġġjattivi quddiemek? Jgħidulek darba meta konna din l-airport ta' Roma, roħ daqsix fih laqas joqgħod fis-sit, araħ daqsix fih. U kont weġġa'? Kont weġġa' ħafna kont weġġa'. Kien hemm perjodu fejn bdejt tarak illi tibda tgħid tares quddiem il-mera u ma toħux pjaċir tara x'qed tara? Kien hemm iva. Anke tmur tilbes il-ħwejjeġ xejn ma jiġik, mhux faċli, ma kienx triq sabiħa. Mbagħad kif bdejt? Ġifieri bdejt is-sum, ġifieri l fasting tikol darba flaxija. Bdejt immur il-ġim
U mbagħad bdejt nagħmel fasting, bdejt niekol l-ewwel ikla huwa l-ofsinhar fis-sija u mbagħad niekol fis-sitta, kont niekol ġi xi kliet kuljum. Il-bqija ma niekol xejn ilma biss. U bdejt nara riżultat qawwi ħafna l-fasting, bdejt fuqi ħadmet ħafna. U bda l-proċess kemm inqast? Xi 70 kilos biha. Issa, interessanti li inti bqajt għaddej. U għat li mort tagħmel din l-operazzjoni tal-sleeve. Għaliex mort tagħmel l-operazzjoni tal-sleeve? Meta nqast b'mod naturali waħdek, di ma stajtx nifhimha. Għamilta għax mhux billi tgħid ħankompli d-dieta hija tittamel ħajtek kollha. Ma naħsibx li jiena kapaċi. Illum il-ġurnata ngħid li kapaċi, imma dak iż-żmien ma kontx ngħid li jien kapaċi li ħanibda d-dieta u nagħmel għal tul ta' żmien. Allura kelli bżonn xi ħaġa li tgħinni għall-futur u qed tgħinni ħafna għall-futur. Mela, b'kollox inqast inti u f'kemm żmien 125 kilo? Fil-12 months, f'sena. F'sena biss? F'sena. Inkredibbli. Storja inkredibbli. U mhux billi tgħid ħadd tagħmel l-operation tal-istonku għax mhux faċli hemm long way ħafna. Ħafna long way. Mhux tiegħu tal-istonku il-gastric sleeve tajba u mhix. Illum il-ġurnata ngħid tajjeb li għamilta naqqas ħafna mill-ikel, nkun nixtieq niekol ma nkunx nista' niekol biha. Ma it helps a lot tajba wkoll. Mela, magħna hawnhekk għandna personal life coach Ritjen. Mela, meta tisma' lil Tristan, hemm parti naħseb li taqbel ftit magħha naqas b'mod naturali, imma mbagħad hemm il-parti l-oħra li kellu jagħmel intervent. Inti bis-snin ta' esperjenza li għandek f'dan il-qasam, x'inhuma l-ħsibijiet tiegħek? Ħanajlek, il-verità hemm ħafna fejn naqbel miegħu għax mhux easy, dieta mhux easy. Mhu easy xejn. Mhux ħataqbad titqum la tgħid tisma' ħammur nħu parir ta' ma Tritjen daqshekk ħan jekol xejn le għax anke għalina li aħna nagħlmu n-nies u nisimgħu n-nies mhijiex easy. Sal-bieraħ stess jiena l-bieraħ kelli bdiet naqbad u niekol pakket gallettin qudiem it-television, mhux easy, però jien dejjem kif nagħlimhom jekk għamiltu żball illum. Insa u kompli miex għal qudiem. L-importanti meta tagħmel żball mhux toqqaf it-training. Eżempju, wasal il-Christmas issa. Christmas Day mhux Christmas month. Kemm ħaddum tiekol kull jum għax għandek il-party, sħammur niekol għad għandi birthday party għadek. At least darba mhux kull jum. Fimt? Imma nifhem il-punti għax l-ikel mhux easy. Xejn. Fimt? Però kif ħatqabad tajt, ftit ta' anke jkollok li tmur għand xi ħadd u jtik is-support li ma tfallix il-follow-ups għax inti kulħadd ikollu bżonn għajnuna mentalment hija xi ħaġa mhux easy xejn l-ikel. Kull fejn tmur ikel. Jekk toħroġ il-ħadd ikel. Ngħidu kif inhi id-dinja fl-opinjoni tiegħi ma ġitx sew. Jiena naħseb li l-ħaxix kellu jkun dak li huwa perikolus għas-saħħa. U l-ħelu tajjeb. Jew l-ġin tajjeb għassa. Ħalli tkun iktar faċli. Imma l-ikel huwa mod biex jaqqat ukoll jiena tgħidli wara sleeve jiena li taqa' ma' ħafna nies li jagħmlu sleeve. Xorta wara at the end huwa ċirku ta' healthy lifestyle. Xorta titkol fil-fatt jiena naf nies li xorta żiedu fil-pis. Imma suġġett li nistgħu nibqgħu. Eżatt, il-ħin kollu hija xi ħaġa li għandek bżonn is-support tagħha. It's not easy. Mela inti semmejt il-psikoloġija tagħha u għandna l-Mirjana Ferrito li hija gradwata fil-psikoloġija. Mirjana, x'inhi r-rabta bejn l-ikel u l-moħħ? Ġifieri dana kulħadd naħseb jgħaddi minnha, jien naħseb waħda mill-eżempji ċari. Illi l-ikel narah jimla l-vojt. Issa, x'inhi r-rabta li hemm rabta tant qawwija bejn l-ikel u l-moħħ u li ħafna mid-drabi iċċedi biex tiekol. Għaliex aħna nitalmu ir-relazzjoni mal-ikel meta nkunu qegħdin niżviluppaw u fejn l-ewwel li naraw l-ikel fajjetna ħafna drabi fil-familja. Allura l-ikel nibdew naraw bħala komfort. Għaliex ifakkarna fil-familja u bekk nibdew nagħmlu dik l-assoċjazzjoni. Infatti studju rew li kultant ċerti trawmi li aħna ngħaddu minnhom meta nkunu għadna żgħar jew inkella forsi xi problemi li jkollna mal-ġenituri tagħna, ikollok forsi aktar ċans li iktar il-qudiem tiżviluppa xi diżordni fejn jidħol l-ikel. U meta ngħid diżordni fejn jidħol l-ikel, mhux qed ngħid biss binge eating fejn il-persuna tikol ammont ta' ikel
f'perjodi. Ġifieri meta bniedem bħali nagħmilha din, tpoġġi quddiem it-televiżjoni wara ġurnata xogħol u tittati rigal qisu hekk narani li l-nifsi. Dik il-ħaġa li kullu tara ħażarma mill-friġġ. Dik hija diżordni mentali? Ara, biex xaħat jiġi, xaħat jagħtih id-diagnosis tajjeb inti tmur għand psikologu tajjeb, mhux naqbad ngħid iva dik hija diżordni mentali, però aħna l-moħħ ma tistax tgħid li l-ikel huwa biss xi ħaġa fiżika. Meta qed tara x'għad tiżid il-pis, tittieħu wkoll x'inhu għaddej fil-psikoloġija tal-bniedem minn xi xadda. L-ewwel trid tisema xi ħaġa li jiena I relate to a lot, ġifieri u kif taqbad tajt, għanlet li wkoll għax semma, pereżempju l-kummenti li kienu jgħidulu n-nies. Kultant jiġri, mela toħroġ barra fit-triq, issib xi ħadd jgħaddilek kumment, u mbagħad bħalma qed tajt inti tmur id-dar u biex tħossok aħjar. Ħadd infex fl-ikel. U xi ħaġa li tiddiżappuntani ħafna jien hija li ċertu kummenti, ċertu bullying li jsir naħbuh ta' parsi konsern għas-saħħa tal-persuna. Mentre fil-verità jekk jien vera jimportani mill-bniedem, m'għandix għalfejn waqqgħu l-isfel. Għaliex se jiġri jekk jien ħanwaqqal xi ħadd l-isfel mhux iktar ħadd ippuxxa l-persuna biex jikol aktar. Iġifieri nqogħdu naqra attenti wkoll għal ċertu kliem u kummenti li ngħaddu għax dawn inġorruhom magħna l-ħajjitna kollha. U biex neħħi kultant kelma li jgħidlek xi ħadd hija diffiċli ħafna u għalhekk tispiċċa mbagħad fiċ-ċiklu vizzjuż tal-ikel. Interessanti ħafna. Tamara Xahid, Tamara. Jiena meta bat li ritratti, reġija tellaħħom, dik kif kont Tamara kemm ilu daf titilu? Sena ilu, mela ħantellaw ir-ritratti ta' Tamara. Jiena meta rajt dawn ir-ritratti, ma bdejtx nifhem eżatt meta bdejt tajt li kont qawwija x'inha lija fajnejja minix qed nara persuna qawwija, imma inti issa ħatallimni. Inti inqas mhux ħafna, 11 kilo. Però bdejt tgħidli u sa forsi rid jien tista' tfhemna wkoll li biex tnaqqas mill-pis li jkollok bżonn li ma jkunx ħafna, diffiċli ħafna. Għaliex diffiċli? U għaliex għalik hija rebħa li nqast 11 kilo? L-ewwel nett kienu vera triq twila. Għaliex għax inti meta tkun qawwija tara l-pis niżel ħafna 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 malaj. Sewwa issa jiena biex nonqos kilo rrid indum għaddejja xahar u nofs. Għax tara l-miżin tikka, tikka, tikka. Ma jkun hemmx ħafna xi tneħħi. Jiena għalija jien naf 11 kilos huma ħafna, fimtni? Però dik il-ħaġa li kultant isek tajt 200 grams biss naqas il-miżin. Diħa ngħidha, għax issa min qed jarana mid-dar naħseb anka jien tallimt minn għandek. Jiena ġieli nara persuna, pereżempju, sa jiena orajt taraw kif qed nidher, ġifieri għandi biżżejjed ħafna. U meta tiġi xi ħabiba tiegħi tgħidli, l-miżin hija 3 kilos iktar u tibda teqret u tħossha ħażin, imma bdiex nifhem jibda nitħaq. Ġifieri m'għandix nibqa' nitħaq għax naħseb dawk it-3 kilos. Iwe, kuna tiweġġaw il-persuna, t-nifem sew jiena xillum fim ta' minn għandek din. Fil-fatt, l-lum il-ġurnata najt il-mizin mux ħanati kasu, għaliex, għax palissa, per eżempju, il-mizin huwa wieqaf totalment, imma ġimgħa ilu xajt għalziet mort nilbsu jumejn ilu u ġini baħar. Ġġara, il-pis ma ċaqlaqx imma bnejt il-massil, tifhem ġifieri issa mbagħad jekk ħanibqa' nagħti kas il-miżin ħanispiċċa narmi il-miżin u nikol il-friġġ. Sewwa inkella tittifoka issa qed imur il-ġim mela allura il-pis mhux ħajiċċal imma għax qed tibni l-muskolu. Mela, rid jien, forsi għandi ħafna muskolu mela jien allura. Ma ċaqlaqx il-miżin? Le, ġifieri lek ma jiċċaqlaqx tiegħek għandha ħafna muskol. Mela, niċċajtaw ftit. Rid jien, kemm ikollok nies, ħa nitkellmu wkoll fuq is-saħħa mentali issa. Kemm ikollok nies li jkunu jridu jonqsu dik il-ftit u ma jirnexxilhomx. U ovvjament mbagħad tidu ssibilhom mod kif. Mela, dejjem irnexxielhom, ta' meta jobduna, dejjem. Imma meta l-miżin jeħel, ngħidlhom l-ewwel araw li mintom tnaqru xejn żejjed matul il-ġurnata x'inti qed tnaqqar. Jekk inti qed iżżomm ma' eating plan, x'inhi l-eating plan, għand min qed tmur. U flaxjat inta fuq qudiem il-television qed tnaqqart il-lews ta' mhux ħelt irid jien le, ma titqgħod attent ma tnaqqar lews. U ma jċaqlaqx il-miżin hemm mod. Imma jekk qiegħda bleżat bħal mettejta Mara, bleżat ma' eating plan u qed titrenija. Emmek ħattalla lin masil, emmek mux ħajċaqla għalik dasek il-mizin, mux jitmur tiprofa l-ħwejjeċ. Jisek il-baħt super 5.
Jiġri importanti di li meta ma jċollaqx il-miżin, l-ewwel tara li qiegħda eżatt mal-plan. Sewwa, imma mbagħad hekk qed tnaqqar, il-miżin mhux ħajtħaqlek, imma mhux għax ma jċollaqx il-miżin tifanga mal-friċ, qabżit li tari tien, u għatni le. Għandur nerġa' l-Tristin. Tristin, inti kont in-naħa l-oħra, taf xi tfisser ħajti pereżempju, taf xi jfisser persuna li għandu ħafna pis żejjed, u naħseb kont f'dak il-perjodu fejn tikol li jiġi. Kont hekk inti. Hekk kont. Issa, imma mentalment kif iġġilitta biex bqajt tmur titrejnja u biex bqajt iżomm mad-dieta, x'inti bqajt kif inti għax kif qalet Ritjen u kif jgħidu ħafna nies mhux għax għamilt biss operazzjoni, imma għax bqajt għaddej bi stil ta' ħajja differenti. Imma mentalment di kif irnexxilek telibax mhux faċli. Il-miżin kien kollox. X'in tibda tara l-miżin nieżel, jibda jkollok kuraġġ kbir. Jiena mhux bħal sinjura, ma bedix nieżel, jien beda nieżel bis-saħħa. Allura once li jibda nieżel bis-saħħa l-miżin tittamel iktar kuraġġ u tittejt għada rrid nerġa' mmur il-ġim, ħalli terġa' tara l-miżin nieżel. Jiena Tristin għalhekk ħadd pjaċiri li irnexxielek toħroġ barra għax kont eċitat ħafna u għatlek ħadd tagħmel il-ġid. Tristin, għal minu kif kont inti? Tajjeb raġel mara u minu. U jibda jħossu, ejja ngħidu kif inhi, għas-saħħa kif dejjem għatien. Għas-saħħa mhux tajjeb ikollok il-biżejjed, nut li ngħidu, ġifieri għas-saħħa mhuwiex tajjeb. U tibda tbati minn ħafna problemi. Kif se jkun dak il-punt biex forsi tgħin il-min qed jara biex tibda? Għax ħafna mid-drabi isek tibda mbagħad terġa' tura, tibda. Xi tittamel biex tasal għaliha di? Illum hawn ħafna għajnuna. Jrid ikollok koraġġ, determinazzjoni u siba. Hekk ikollok bżonn l-għajnuna titfittixha. Hawn ħafna fejn tmur. U inti qabel kont tieħu pjaċir tagħmel taħriġ training? Iva, ta' kien joġobni għax kont naqta minn kollox, kont ngħid hemmhekk huwa l-post fejn niżvoga waħdi. Sib il-ħin li dak huwa is my time li niżvoga u noħroġ kollox hawn ma' training. Kont qed tgħid li llum ħajtek hija attiva ħafna, għandek ħafna attivitajiet, kemm il-darba titħarreġ kuljum, kemm il-darba tmur il-ġim? Bej darba u darbtej kuljum. Darba u darbtej kuljum, u kemm il-sija? Nagħmel ħafna. Meta mmur darba nagħmel satej. Satej? Satej. Ġili anke iktar. Speċjalment il-ħadd tkun il-free day tiegħi. Ġili anke 3 sigħat nagħmel. Mela bej Tristin ta' aktar minn sena ilu li kont tiżen 220 kilo, Tristin illum. Illum min inti? Persuna ġdida, nista' nagħmel dak kollu li tlift fi żmien ta' qabel. L-affarijiet li xtaqt nagħmelhom fi żmien ta' qabel qed nagħmelhom illum il-ġurnata. Ritjen, inti jkollok ħafna stejjer, għad narak titbissem u tuħu pjaċir. X'tikkummenta fuq dak? Xaħat minn ma jmurx dak il-pis u bdejt nara il-filmat dak il-ġim, ma xew ħafna minn jibża jmur il-ġim. Li jisir xie tip ta' bullying. Tengot, sissa minn il-lum il-ġurnat avvanzajna u vera jkun hemm għajnuna anzi. Ma sakemm tagħmel l-ewwel pass huwa diffiċli, però once you start jiena li jammur sija u nofs kuljum. Issa l-ewwel ħaġa li tgħid li intom mhux Mura minn nofsija mhix jien. Imqar nofsija. Għax vera nobodu. Mentalment jgħinek ħafna. Illum il-ġurnata ma noqgħodx minn ajru pereżempju. Mirjana, nerġgħu lura l-psikoloġija. Mela, Tristin kien persuna bħali li kellu huwa qiegħed hemm fuq nett u tibża tiċċaħħad minnu, di x'inhi l-biża li tiċċaħħad minnu l-ikel, ġifieri li qisu għalija qisu għandek relazzjoni sa iżżewwiġtu l-ikel u tibża titilqu. Għax kultant bħalma qisni qed qabel, meta nkunu aħna forsi għaddejna minn xi telfa f'ħajjitna u l-ikel sar il-mod kif aħna nkampaw, tajjeb, sar komfort u nħossu li forsi qed jimla xi tip ta' vojt li għandna f'ħajjitna, il-fatt li naqtawh jew nillimitawh jista' jinħass jisna qed nitilfu xi ħaġa, però fil-verità naħseb f'kull meta qed nitkellmu fuq weight loss journey, l-ewwel irridu nibdew ħafna drabi milli nibdew nkellmu naqra nfusna naqra iktar b'mod pożittiv. X'qed ngħid? Tgħid li pożittiv jekk irid nitlef darbejt kollu, imma meta għandna nkellmu lil nfusna b'mod negattiv, se nagħmlu? Ħankomplu nsawtu lil nfusna, ħankomplu nsawtu lil nfusna u ħankomplu nżidu l-ikel. Allura biex aħna nkissru dan iċ-ċiklu, l-ewwel irridu nibdew naraw naqra minn aħna il-valur tagħna bħala nies. Il-valur tagħna mhuwiex biss l-ammont
illi aħna għandna fuq il-miżin, il-valur tagħna huwa l-personalità tagħna huwa l-intelligenza tagħna m'ħafna affarijiet differenti. U once li inti tibda tapprezza lilek innifsek b'mod holistiku b'mod totali, hemmhekk imbagħad tista' tibda ssir il-bidla. Għax allura jien m'għandix għalfejn inkisser li l-nifsu jien mhux se nkun waħdi mingħajr l-ikel. Mela jien nista' forsi nikkontrolla iktar. U tajjeb li nsemmu wkoll mhijiex il-problema biss ta' li wieħed jiekol iż-żejjed, hemm ukoll li wieħed iċċaħħad lilu nnifsu totalment mill-ikel. Jew li jiekol u Żgur, mbagħad hemm problemi oħra bħala anoressija, żgur. jew li jiena niekol Dak se nagħmel programm ieħor fuq però. li nipprova nivvinta mod kif nipprova nitlef il-piss mal-iPad. Ekku, dawk problemi serji ħafna wkoll. Imma li ħafna drabi jkunu ġejjin minn l-istess tip ta' ħsieb. Ekku. U l-ħsieb dejjem ikun li inti titratta lilek innifsek b'mod ħażin. Mela jiena li qegħdin hawn kollha nixtieq pereżempju ittuni parir. Kif inti jekk tkun qiegħed fi stat li tittibla kull ma tara. Hemm xi pariri li tistgħu tagħtuni inti li għaddejt minnha u issa m'intix qiegħed fi triq oħra. X'tista' tagħmel jekk tkun f'dak il-mument illi veru tittiekol? Għaddejt minnhom ħafna daw il-ġranet, ma dejjem qatlura għax kont naħseb anke issa kif hija issa, pereżempju jekk ngħid nħossha bitqila biex ngħid ħanieħu, imma once li tkun għaddejt minn dak li għaddejt, ibsa biex terġa' dan. Ġifieri qasek jiġi xi ħadd joffrilek pereżempju pasta jew biċċa kejk. Nirrifjuta ħafna. Tirrifjuta. Mhux ma neħux, nirrifjuta, ma ħafna nirrifjuta. U rrid jien x'tista' tagħmel, jiġifieri biex timla dak il-vojt qed titħaq Tamara, x'tista' tagħmel? Għax dawn huma momenti umani, aħna kollha umani, inti stessa Kollha ħafna minnhom. Ibrażaw ma rifpina butter, daħħal ġoħal qiegħek. Ma wara l-arrostija. Jekk waqgħid fuq insa dak li ġara, għax kulħadd uman, kulħadd ħajjaqa'. Ġiedi relevanti ngħid isma' prova taqax, imma anke jiena naqa' qalbi jaħseb paranti li forsi tinsab waħdek hemm id-dar, tagħmel l-ikel comfort, eating għalik, jekk waqgħid tgħid issa insa. Imma dejjem tgħallem mill-iżbal, prova minn naqalek ġelli qatta tuffiħa li hija bis-cinnamon, Greek yogurt, cottage cheese. Tieħu xi ħaġa li ma tħaxxinx ħafna. U anke xi żomm fil-friġġ, tixxix dak li waqqak. Tgħid li għax għandi tfal, għamlhom ġo karbir tal-jum. Ħadd titħaq, għamilhom bil-pedlock, iċċavetta ħbija tija raġel forsi ħabba tfal biex inti għal-bidu ma twassix daqstek diffiċli tmur tiftaħ il-kabortu taqa. Inti x'tagħmel Tamara? Mela, jien għandi mag kbir daqshekk nimliħ bit-te, nifga fih u kif jispiċċa mu norqod. Issa, kemm importanti li tixrob l-ilma? Ħafna. Għax jgħidu xi drabi tkun iktar bilaċ milli bil-ġuħ vera din. Iva vera. Għax jinsib ta' xi fantazija. Wow, ħafna minn ma jixrobx ilma. Importanti ħafna. Ngħidulhom tazza kull sija. Għamlu vizzju tazza kull sija xorbu. Ħafna. Apparti li it's healthy for everything, for your body, imma li żommu ruħkom importanti. Ixorbu l-ilma. Tajjeb. Importanti ħafna. Tristin, għal min qiegħed isegwik u qed jarak u jara dil-bidla enormi li għamiltu proset għaliex jien għatlek ħatkun ta' aspirazzjoni għalija u l-ħafna nies għaliex inti kont veru kellek pis kbir, ġifieri biex tonqos dak il-pis kollu hija xi ħaġa vera ammirevoli. Biex nagħtu kuraġġ, din mhux kwistjoni biex tidher sabiħ, nagħmluha ċara. Jiena nemmen li sabiħa pereżempju, jiena nemmen mhux tkunx qawwi imma għas-saħħa. Xi trid x'parir tagħti lil dawk li qegħdin jarawk u jaqtaw qalbhom li jibdew l-ewwel pass. Titfittex l-għajnuna, dik l-ewwel ħaġa għandek tagħmel. Jiena imma xi trid qabel tfittex l-għajnuna. Morru pass iktar l xi tittajt li l-ek innifsek quddiem il-mera? Tgħid daqshekk illum. Dejt illum. Li kien li sar. Inti tibda biex tkun persuna ġdida. U mhux Monday u jew Tuesday, millum minn issa. Qgħid illum daqshekk ħanibdew. Mbagħad tittara dejjem il-qoddim. X'in tibda tara l-pis nieżel, ħajibda jkollok il-kuraġġ. Kollok kuraġġ u determinazzjoni huma kollox. U kontet li għax insejt insemmi għal-mamma tiegħek għamlet l-operazzjoni miegħek u xek. Imma għal-mamma tiegħek kienet ta' kuraġġ. Ta' kuraġġ għalija biex nibda l-weight loss journey. U naqset ukoll. Naqset 35 kilos. Proset, ħafna.
Mirjana, għal dawk illi jħossuhom tant ħażin meta jħarsu qudiem il-mera biex iħobbu lilhom infushom għax jien dal-programm għamiltux biex speċi ta' ngħid isma' ħażin tkun għax inkella speċi ta' tafx kif nkux qed nagħmel ġid. Jiena laqatni dak li qed, ġifieri tħobb lilek innifsek, imma kif se tagħmilha din? Ara, jien nista' nitkellem mill-esperjenza personali tiegħi tajjeb, jiena f'ħajti żditt inqas, tista' nqas ħafna u peress terġa' jiżdied ftit. Għaliex l-ewwel nett meta qed nitkellmu fuq il-weight loss journey, irridu nieħdu kontest ukoll li dak li jkun irid isib il-żmien opportun. Tajjeb u li inti huwa żmien bħal qed ngħid li ma tkissirx lilek innifsek, issa kif inħobbu lilna nfusna. Kultant huwa diffiċli, il-kelma tħobb hija qawwija. So ejja nibdew billi naċċettaw l-ewwel. Tajjeb x'nittollera fija nnifsi. U meta nibda nittollera mbagħad nibda ninduna all right, mela jiena bniedma forsi qalbi tajba. U jiena bniedma li jiena naf nkun hemmhekk għal ħadd ieħor. U nħeġġeġ li meta nkun quddiem il-mera ġisimna għax kultant huwa faċli ħafna li naraw forsi li għandi żejda, eċetera. Imma nipprovaw naraw il-partijiet ta' ġisibna b'mod naqra iktar differenti. Għandek eżempju. Bħal pereżempju, all right, dejja forsi huma naqra mbaċċin imma ara kemm nagħmel affarijiet bidejja. Ara kemm pereżempju nsajjar u nħossib il-ħadd ieħor, eċetera, eċetera. Wiċċi, forsi fejn naqra mbaċċax imma ara kemm għandi tbissima sabiħ dak li jkun iħossu komdu jitkellem miegħi. So naraw il-ġisem tagħna aktar b'mod holistiku. Anke forsi l-biċċiet li ma tantx inħobbuhom. Kemm inti brava. Għalhekk toġobni Mirjana, Mirjana veru brava. Ritjen li ma semmejniex u nixtieq nagħlaq issa. Inti kont ftit imbaċċa, ma nistgħux ngħidu obeżi għax ma kontx. Imma ma kontx kuntenta inti u għaddejt minn bullying u ma kontx happy għat li batejt minn saħħa mentali u inti għalhekk għamilt trasformazzjoni u bad dil-missjoni tiegħek. Allura inti meta kont f'dak l-istatek nieħdok lura x'kien dak kif saqsejt il-Tristin li għenek taqleb il-paġna. Kelli dejt nitkellem, ovvjament titkellem jekk innifsek u qed għandi two choices f'ħajti li noqgħod nikbi ġorokna ma ħajtranġa xejn, jew kellha ħanibda nagħmel pass mill-lum, illum qabel għada, mhux Monday kif konnet ngħidu l-ewwel, jew wara l-Christmas, wara l-Christmas ħajasal Valentine. Wara l-Valentine hemm il-pasti, hemm il-kejkijiet, hemm l-Easter. Dejjem xi ħaġa, aqbad u bda llum biex tossok aħjar, mhux dieta stretta li tażel it-tajjeb minn ħażin. Dieti stretti ma jwaslu kimkien. Li ftibda llum tagħmel 3 ijiem, bum terġa' taqa'. Jekk hemm tisiż u hemm banana, għażel il-banana. Jekk hemm laġin prova teħdux qabel torqod. Tibda tagħmel ftit. Kwistjoni ta' għażliet u ppjanar inti, mhux kwistjoni li ma tiċċaħħad issa. Eżatt, mhux li taqbax impossibbli. Ħadd ma jibda dieta stretta u jkomplija qasqat. Proset ta' sew Tamara u Ritjen u Mirjana u Tristin ngħidlek proset ħafna u tal-kuraġġ illi qed tagħti. Lest li tajni l-ħadd ieħor li tkompli b'dil-missjoni issa għax jiena nemmen li meta bniedem jara fejn kont inti u kif inti issa għax kuraġġ jieħu. Ħafna. Tixtieq tajni l-ħadd ieħor. Iva ta'. Infatti intella ħafna TikToks u affarijiet fuq social media biex ngħin il-ħadd ieħor tiegħi nitrenja kif kont qabel, before and after u hekk. Batuli ħafna nies, nu pjaċir minn kollu bżonn xi għajnuna għajnija temmax li meta fittix l-għajnuna sabuni. Proset ħafna. Kuxjenza jkun ukoll fuq it-TVMI għal min ikun tilfu, ikun ukoll fuq YouTube, ħataraw klips ta' dan il-programm ukoll. Grazzi l dawk kollha li segwu Kuxjenza fuq Facebook fejn taraw il-klips li qalu il-mistiedna tagħna u anke Instagram. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi lill-kru li għandi fl-istudio u l-kru fil-kamra tal-kontroll u grazzi lil Martin Merċi għad-direttur tal-lum. Jiena nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi ħafna.